L-isfidi fil-qasam tas-saħħa mhumiex ftit. Hekk stqarr ma' Nett News il-President tal-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel meta intervistat dwar l-akbar sfidi li jiffaċċjaw il-ħaddiema li tirrappreżenta l-MUMN. Fuq nett fost dawn l-isfidi hemm in-numru ta' ħaddiema. Pereżempju jekk tara Mater Dei l-iktar sptar mill-qut bil-nuqqas ta' staff, dak għandu kważi sajt għandu 50% staff complement ta' kemm suppost hemm illum. Jekk tarawdex ukoll hemm l-istess problema. Kellimna dwar kif dan in-nuqqas ta' infermiera u staff ieħor qed iħalli impatt fuq il-ħaddiema l-oħra. Aħna l-ewwel telefonati aħna ta' filgħodu ikunu nurses li jkollhom raġun, pjuttost irrabjati anke għalejna, ma niddejjax ngħid, li speċi ma jfilħux iktar jibqgħu jaħdmu f'di sitwazzjoni. Dak tridu niftehmu ħaġa. Kulħadd ikollu dik li jgħidu l-ġurnata ħażina, imma meta l-ġurnata mhux tkun waħda ma tuġi xhur u xhur, dak li kun jibda jgħajja u jiddejja. Għalilna wkoll li biż-żieda fin-numru tal-pazjenti spiċċajna f'sitwazzjoni fejn spiċċa s-servizz speċjalizzat. Kelma speċjalizzazzjoni llum tista' tgħid li fnija. U hija ħasra għax waħda mill-affarijiet ta' eċċellenza fil-kura tas-saħħa huwa kulħadd ikun speċjalizzat fuq il-qasam tiegħu. Ara daqsu llum saret taħlita normali, isu l-affarijiet kollox tħallat. Staqsejna lill-President tal-MUMN dwar il-problemi fl-infrastruttura fl-isptarijiet fejn qalilna li l-aktar problemi akuti jeżistu f'Monte Carmeli. Spiċċajna jew nagħlqu swali, meta mbagħad għalaqna diversu numru ta' swali li ma flaħniex nagħlqu aktar swali ma kenniex fejn qegħdu l-morda, spiċċajna nagħmlu ġekkid biex insommu s-soqfa. Ġifieri, u dal-aħħar snin tant żiedu l-ġekkijiet mal-ħajt li tista' tgħid illum kważi għandna 75 fil-wars li għandna xi kmamar ikkundannati. Tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni fl-isptar ta' Għawdex. Jekk ngħidu l-isptar ta' Għawdex qed jaqgħad il-bżonnijiet tal-Awċin, that's a very ngħidulu understatement aħna mhuwiex. Għawdex irid isir investiment ukoll mhux għal medical tourism ta' ġifieri għax issa dik ħaġa totalment differenti. Biex verament ikun bżonnijiet tal-Awċin u l-Awċin ħossuha. Saħaq li bħala MUMN se jkomplu jaħdmu biex jirrappreżentaw bl-aqwa mod lill-membri u jistinkaw għal kundizzjonijiet aħjar.